Iċ-ċelebrant tal-Quddisa tal-lejla huwa Monsinjur Carmelo Refalo. Nixtiequ fl-art bil-iman nadura. Dawl mid-dawl ta' dejjem ġibet iġbejba tagħna Nazaret. Dak ta' sewa la sita l-art wis-sema nixtiequ fl-art bil-iman nixtiequ fl-art bil-iman nixtiequ fl-art bil-iman nadura. Nilqgħukom f'dan is-santwarju għażiż tal-Madonna ta' Pinu biex niċċelebraw l-Ewkaristija fis-solennità tal-Epifanija tal-Mulej. Niġbru l-intenzjonijiet tagħkom hawnhekk preżenti f'dal-post għażiż, imma wkoll tagħkom tal-qrib u tal-bogħod li intom maqudin magħna permezz tal-mezzi ta' trasmissjoni soċjali. Fl-isem tal-Missieru tal-Iben u tal-Ispiritu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba talla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-koll. Raw il-kewba, imxew warajja u sabu l-Kristu. Aħna wkoll fil-ħajja tagħna nippruvaw nagħmlu dan il-vjaġġ, din il-mixja biex niltaqgħu mal-iskop ta' ħajjitna, il-ferħ ta' qalbna, is-sens jew id-direzzjoni tal-eżistenza tagħna. Waqt li nagħmlu din il-mixja hekk nitolbu l-Mulej biex ikollna d-dawl u d-dawl tal-fidi ħalli ma naqtgħux qalbna sa ma naslu. Għalhekk għalkemm drabi tajna qalbna, waqafna, ħrabna, dnibna, ejjew nitolbu fiskiet maħfra mid-nubiet. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jien għad nibt ħafna bil-ħsieb bil-kliem u bl-emil billi ħallej dmirijieti. Ħtija tiegħi bl-akbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob l-imqazza Marija dejjem Verġni, l-Anġlu u l-Qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija il-Mulej Alla tagħna. Eħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna fil-ħajja ta' dejjem. Glorja l-Alla fl-oli ta' smewiet. Paċi fl-art il-bnedmin ta' rieda tajba. Infaħruk, inberkuk, nadurawk, natuk ġieħ. Inroddulek ħajr għal glorja kbira tiegħek. Mulej Alla Sultan tas-sema, Alla Missier li tista' kollox. Mulej Iben waħdini Ġesu Kristu. Mulej Alla ħaruf talla bin il-Missier. Int li tneħħi d-nubiet tad-dinja, ħenna għalina. Int li tneħħi d-nubiet tad-dinja, il-qatt talb tagħna. Int li qiegħed fuq il-lemin tal-Missier, ħenn għalina. Għaliex inti waħdek qaddis, inti waħdek Mulej, inti waħdek loli Ġesu Kristu, ma l-Ispiritu Santu fil-glorja tal-Missier Alla. Amen. Ma l-intenzjonijiet, ix-xewqat, il-grazzi li tixtiequ titolbu qed naqdu it-talba l-benefatturi
ta' dan is-santwarju nazzjonali, benefatturi ħajjinu mejti. Nitolbu. U Alla ta' dejjem li tista' kollox, għamel li norbtu dejjem ir-rieda tagħna ma' tiegħek u nimxu wara d-dawl li wassalna l-laqgħa tagħna miegħek. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla miegħek jgħix u jisaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-profeta Iżajja. Ħajjiddi wiċċek, id-dawl tiegħek wasal, jiddi fuqek sebħ il-mulej. Ara, id-dlamijiet jiksu l-ard u sħab iswed il-popli. Iżda fuqek jiddi il-mulej u s-sebħ tiegħu ifieċ fuqek. Il-ġnus għad jimxu fid-dawl tiegħek u s-slaten fid-dija tas-sebħ tiegħek. Olli u dawwar għajnejk madwarek u wara, il-kol miġbura ġejjin għandek, u liedek ġejjin mill-bot, u bnietek iġorruhom fuq id-dirajn. Imbagħad tħares u wiċċek jiddi, u tħabbat u timtela qalbek, għax fuqek taqa' il-kotra tal-ġid tal-ibħra, u l-għana tal-ġnus jiġi għandek. Imrieħel ta' iġmla għad jattuk, l-iġmla żgħar ta' Midjan u Efa. Il-koll minn seba jiġu, mobbija bid-deb u l-inċens, u ixandru it-tifħil tal-mulej, il-kelma tal-mulej. Salm responsorjali, il-ġnus kollha tal-art jatuk qima mulej. Il-ġnus kollha tal-art jatuk qima mulej. O Alla, għati lis-sultan il-ħaq tiegħek, il-ġustizzja tiegħek lil bin is-sultan biex jiġġudika lill-poplu tiegħek bil-ġustizzja u bil-ħaq lill-imsejklin tiegħek. Ngħidu il-ġnus kollha tal-art jatuk qima mulej. Tħaddar f'jiemu il-ġustizzja u slim kotran sa ma jintemm il-qamar. Isaltan minn baħar sa baħar u mixmara satru fl-art. Ngħidu il-ġnus kollha tal-art jatuk qima mulej. Islaten ta' Tarsis u tal-Gżejjer jagħtuh ir-rigali. Islaten ta' Seba u ta' Saba għotijiet iġibulu. Imuh islaten kollha. Il-ġnus kollha lilu jaqdu. Ngħidu il-ġnus kollha tal-art jatuk qima mulej. Għaxu jeħles lill-fqir li jsejjaħlu u lill-imsejken li m'għandux min jgħinu. Iħenna d-dajjef u għal-fqajjar, il-ħajja tal-fqajrin isalva. Ngħidu il-ġnus kollha tal-art jatuk qima mulej. Qari mill-ittra ta' San Pawlu Apostolu l-Efesin, Ħuti. Intom smajtu bil-pjan tal-grazzja li Alla tani għal ġid tagħkom. Jiġifieri li permezz ta' rivelazzjoni għarrafni il-misteru. Dan hu l-misteru li fil-ġenerazzjonijiet li moddija ma kienx marraf lill-bnedmin bħalma issa ġie rivelat lill-apostli qaddisa tiegħu u lill-profeti fl-Ispirtu. Jiġifieri li l-pagani huma msejħa biex ikollhom sehem mill-istess wirt, ikunu membri tal-istess ġisem, ikollhom sehem mill-istess weda fi Kristu Ġesu permezz tal-Evanġelju. Il-kelma tal-mulej inroddu ħajr li l-Alla. Jekk joġobkom inqumu bil-wifqa. Alleluja, alleluja. Alleluja, alleluja. Rajna l-kewba tiegħu tiela u ġejna nqimu l-mulej. Alleluja.
Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. Meta twilet Ġesu f'Betlem tal-Ludija fi żmien is-Sultan Erodi, xi maġi mill-Lvant ġew Ġerusalemm jistaqsu: fejn hu dak li twilet is-Sultan tal-Lut? Rajna l-kewba tiegħu tiela u ġejna nqimuh. Is-Sultan Erodi sama bihom u tħawwat u Ġerusalemm kollha miegħu. Ġabar flimkien il-qassisin il-kbar, il-kittiba kollha tal-poplu u rid jaf minn għandhom fejn kellu jitwielet il-Messija. Huma qalulu f'Betlem tal-Ludija. Hekk inkiteb mill-profeta: u int Betlehem ta' Ġuda, m'intix l-iżgħar fost il-bliet kollha ta' Ġuda, għax minnek joħroġ mexxej li jira il-poplu tiegħek Iżrael. Erodi imbagħad sejjaħ lill-maġi bil-moħbi u tkixxef bir-reqqa kollha minn għandhom iż-żmien li fih deritilhom il-kewba. Bagħthom Betlem u qalilhom: morru staqsu sewwa t-tifel u meta ssibuh ejjew għejduli ħalli jien ukoll niġi nqimu. Dawk wara li semgħu lis-Sultan telqu u wara il-kewba li kienu raw tiela bdiet mixja qudiemhom sakemm waslet u waqfet fuq il-post fejn kien hemm it-tifel. Kif raw il-kewba imtlew b'ferħ kbir tas-sew. Meta mbagħad daħlu id-dar u raw li t-tifel ma' Ommu Marija inxteħtu fl-art imuh, fetħu t-teżori tagħhom, offrewlu rigali b'deb, inċens u mirra. Imbagħad billi kienu mwissijin f'ħolma biex ma jerġgħux imorru għand Erodi, telqu lura lejn arthom minn triq oħra. Il-kelma tal-mulej tifħir lilek Kristu. Il-ġrajja tal-Epifanija tal-mulej, u meta ngħidu l-kelma ftit ilha Epifanija hija t-turija, xi ħadd li qed jimmanifesta lilu nnifsu min hu, turi li ddeher dak id-dawl li jrid jiġi f'qalbek. Jekk dawn in-nies mill-Persja għamlu mixja kbira u twila biex jiltaqgħu ma' dak li huwa l-iskop ta' ħajjithom, dik l-istess mixja permezz tal-istess dawl ftit jew wisq tajat lilna. Tajat it-tfittxija li hemm fil-qalb tagħna ħana nitwieldu b'xewqa biex niftehmu aħjar. Il-koll nitwieldu bil-għaġġ. Hemm maġġ, hemm xewqa għal dak li hu veru, tajjeb, sabiħ. Issa dawn in-nies illi aħna nagħmluhom ġejjin minn mixja twila b'kulur differenti ta' inklużjoni, ta' nies li ġejjin mill-bogħod jimxu lejn Ġerusalemm, mhumiex mill-magħżulin imma se jiġu inklużi. Dawn in-nies raw xi ħaġa speċjali. Kienu jafu jaqraw il-kwiekeb, kienu astroloġi, għalhekk ngħidu maġi, imma mbagħad f'dik il-kewba raw xi ħaġa speċjali u meta tara xi ħaġa speċjali kważi kważi tisirqek u tibqa' tħares u timxi għax qed timmanifesta ruħha b'mod iktar ta' armonija, ta' sbuħija, ta' tjubija. U hekk jiġrila l-qalb tal-bniedem x'intiltaqa' mal-verità. Meta tibda taqta' dak l-għaġġ bi-sbuħija ta' Alla, bit-tjubija ta' Alla, donnom għajnejk, qalbek, ħajtek jaqbdu direzzjoni li ma tkun trid tneħħija qatt. Fil-fatt għalhekk il-profeta għalilna ħajiddi wiċċek, id-dawl tiegħek wasal, x'dawlu? Hekk wasal il-waqt li f'dit tarbija inti tħossok maħbub. Hekk forsi aħna mmorru l-Knisja u ma nagħmlux din l-esperjenza tal-imħabba. Jien kif nitgħallem inħobb għax insib min iħobbni. Imma ħafna drabi aħna nidħlu fil-knejjes tagħna, forsi nisimgħu l-quddies, forsi ngħidu r-rużarju,
imma ma nidħlux fil-qalba ta' qalbna biex hemmhekk nindunaw li dan il-klim tal-profeta issa wasal ħajiddi fuqek. U x'inhu dan id-dawl jekk mhux tal-ħnina, tal-imħabba, dak id-dawl li jbiddel is-sens ta' ħajjitna għal tant nies u żgħażagħ li jgħidulek imma jien x'ġejt nagħmel hawn. U ngħidlu ma jorqsok xejn u tlif l-iskop ta' ħajtek. Laqqas nafu minn ġejjin, ma nafux fejn sejrin biex issa tlifna wkoll is-sens ta' fejn qegħdin. Interessanti illi dawn in-nies għajnejhom qegħdin il fuq. Aħna nassoċjaw is-sema ma dak li hu ta' Alla. Imma l-kapitlu 3 tal-Ġenesi isemmi l xi ħadd li moħħu hawn isfel u intom tafu n-nies fuq l-affarijiet ta' nisfel x'jagħmlu, lest li jitqatlu, lest li jgirfu l-xulxejn, lest li joqtlu l-xulxejn. Fuq ta' nisfel nibdew naħbtu ma' xulxejn. Ir-relazzjoni ta' bejnietna fil-Knisja, fil-familja, fis-soċjetà tibda ssir bħal ħrief li qegħdin quddiem il-lupu, lest biex il-lupu jaħtaf, jeqret u jibla. Impressjonanti. Fil-kapitlu 3 tal-ewwel ktieb tal-Iskrittura hemm xi ħadd li ma kienx kapaċi bħal dawn in-nies iħares il fuq. Hemm xi ħadd li moħħu l-isfel. Anzi jitkaxkar u mhux biss destinazzjoni waħda għandu jilaq it-trapp. Min kien dan? Is-serb il-ħażin. U fl-għażliet li aħna nagħmlu marbutin ma' zaqna, mal-istonku tagħna, mal-but tagħna, mal-passjonijiet tagħna, aħna nitkaxkru hawn isfel. U tafu x'jiġri. Il-bniedem jibqa' mwaħħal mal-ħażin, jibqa' mwaħħal ma' dak li hu trapp, jibqa' jilaq ħanarġa' ngħidha, jilaq dak li ma jimlilux l-istonku, ma jimlilux il-qalbu, ma jimlilux ħajtu. Attenti għax it-tfittxija tal-maġi mhix id-destinazzjoni ta' dan li huwa s-serpent u aħna naqbdu miegħu. Aħna kull darba illi nfixklu li nejru, aħna kull darba illi nisirqu mingħajr ma rroddu, illi inkissru bħalma nistgħu nagħmlu l-ħolqien id-dar komuni tagħna, l-art twelidna, l-għawdex tagħna. Ġifieri biħsara irreparabbli nkunu qed nagħmlu nilaqgħu it-trapp bżaqna titkaxkar fit-trapp għax jimpurtana biss minni l-ewwel jien it-tieni jien it-tielet jien u nitfgħu taħt it-tapit il-ġid komuni. L-ewwel jien it-tieni jien it-tielet jien missejt is-sema bidejja u ninsa d-dmirijiet tiegħi tal-familja fir-relazzjoni tagħna ma' xulxejn, partikolarment fl-intern tal-familja. Aħna li ngħixu taħt saqaf wieħed ninsew ukoll ir-rapport tagħna. Ara x'jiġri, m'għandix ħin. Jien ngħid m'għandix ħin immur qudies, m'għandix ħin għal Alla, imma nkun qed noqtol lil innifsi nitkaxkar fit-trapp, u ma trapp u jilaq it-trapp x'destinazzjoni ikollu l-bniedem mingħajr Alla. Ħanispiċċa. Dawk li kienu qegħdin iħarsu l fuq kienu ferħanin, raw id-dawl u ferħu. Għax issa iltaqgħu mas-sabiħ, mat-tajjeb u stgħu jaqraw il-kelma tal-Alla. Għax di Betlem ċkejkina. Imma kif 1000 sena qabel twiled David, issa ħadd itwieled dit-tarbija. Fis-sempliċità int Betlem Arta Ġuda, moħbija minnek. Araw il-qawwa ta' Alla u x'joffru u nispiċċaw hawnhekk. Impressjonanti li l-bniedem x'in jiltaqa' mal-imħabba joffri. Immaġinaw dak il-missjonarju, dak is-saċerdot, li huwa moti għax iħobb lest li jmut. Immaġinaw tant koppji li ltqajt magħhom anke llum u jgħidulek Fader aħna ġejna tapinu. Għax qed inġorru f'qalbna storja għal nies li nħobbu u nixtiequ li jkunu aħjar u nixtiequ nitolbu għalihom. Ara l-imħabba twassal missier jew wlied biex jagħtu ħajjithom. Araw fejn twassal l-imħabba. U dawn joffru d-deb, inċens u mirra. Impressjonanti li r-rigal mhux ta' dak il-ħin tajtek iċ-ċurked biex nurikkem inħobbok.
Imma hemmhekk kien hemm profezija, jiġifieri jien meta nħobb qed ninvesti fil-futur. L-arloġġ ma rreġġewx lura u hawnhekk qed jiġri x'in dawn fetħu r-rigali tagħhom. Aħna ngħidu d-deb u l-inċensu l-mirra. U żgur, meta qed tagħti d-deb qed tagħti l-aqwa ħaġa. U aħna x'nagħtu l xulxin fir-relazzjonijiet tagħna. U lill-Alla x'nagħtuh il-laqx. Iż-żejjed kif qal jien forsi mmur il-miliet, imbagħad forsi mmur lejt, imma int il-min tħobbu. Il-min iħobbok, ara fiex wasalna. Ara kemm waqajna fit-tajn, ara kemm waqajna fil-ħmieġ, skużi l-espressjoni. U nsibu l-iskuża fil-komma biex naħarbu l-iskop veru ta' ħajjitna. Id-deb, natik l-aqwa, natik l-aħjar, natik l-isbaħ. L-Alla, l-ewwel post. Imbagħad l-inċens. Jien irid infaħrek. Int ħlaqtni għalik u daq qalbi ma ssibx paċi qabel tistrih fik. U allura kull taħbita ta' qalbi. Mhux waqt li nitqarben biss, mhux waqt li nippritka biss, kull taħbita ta' qalbi, anki x'in inkun imbagħti, anki x'in inkun imdendel mas-salib, kull taħbita ta' qalbi hija tifħir għalik Ġesu. Kull nifs li nieħu għalik. Fik issib l-eżistenza tiegħi, is-sens tagħha, l-iskop għal fejn qed ngħix, kuraġġ ħatfaħħar, jien maħluq biex infaħrek u ma ngħijiex infaħrek. U l-aħħar waħda l-mirra. X'kienet il-mirra? Kważi qed jipproġettawlu l-funeral impressjonanti, id-dilka tal-ġisem mejjed bil-mirra. Tiftakru dawk in-nisa li mbagħad inkwetati għax se jsibu l-qabar vojt, araw it-twelid diġà qed jurina l-qawmien. Kważi qed jipprogrammawlu l-funeral. U aħna f'ħajjitna bl-imħabba nkunu qed nippreparaw li mmutu biex ngħixu. M'hemmx imħabba jekk mhux dik li tgħinek tmut. Ara kelli ngħid dik il-kelma u forsi kelli dritt ngħidha, imma ħaniskot u ma ngħidiex. U mbagħad biex ma ngħidiex, imma dak il-ħin jien nirxoxta. U allura kemm hu profetiku dik il-mirra illi qed jippreparawlu propju d-destinazzjoni ta' kif se jmut. Diġà tarbija u qed jgħidulu bidejk miftuħ imma se tkompli tiftaħhom mill-maxtura għas-salib biex tħaddan il-kulħadd. Lill-Madonna, u dan ngħiduh f'da s-santwarju, ngħidula inti kewba. Is-sajjieda kienu jaraw dik il-kewba ta' filgħodu li twassalhom għall-port. U l-Madonna trid issalva l-art welidna, trid issalva l-familja tagħna, trid issalva l-kull saċerdot, il-kull omm, il-kull missier, lil-kull żagħżugħ, lil-kull tfajla, l-kull ġuvni, lil-koppji ara jestana f'tħejja tagħhom għażwieġ. Trid issalva l-min iħossu fallut, impressjonanti. U San Bernard jgħid, ħares lejja, ħares lejn il-kewba, ħares lejn Marija. U da s-santwarju u għall-briċċ ta' dinja li l-Alla warbitu, imma li l-Madonna qed tpoġġilna propju din l-opportunità biex tkun il-kewba dak id-dawl li jinżel f'ħajjitna u għall-irwieħ sibt il-paċi. Jien mort inqerr u ħassejt il-ferħ li qatt ma stajt inħoss meta kont fil-vizzju. Jiena mort tlabt il-maħfra, inżilt qudiem Alla u l-mulej ħafirli, ra l-qalb sinċira tiegħi. Jiena ftaħt qalbi għal Alla fl-Ewkaristija u mort lura d-dar. Nitma, mhux it-trapp tal-art, mhux l-affarijiet li jispiċċaw, imma nitma lill-oħrajn bil-ħwejjeġ ta' Alla. Ejja noffrulu llum permezz tal-Madonna id-deb, l-inċensu, l-mirra. Dak kellhom x'joffrulu u jien u int ukoll għandna x'nofrulu, nagħmlu bħalhom. Niftħu l-bieb tal-qalb tagħna, it-teżor sabiħ ta' dik il-qalb unika li kapaċi tħobb għax tħossha maħbuba u nofrulu lill-Alla il-ħajja tagħna. I kif inhi ħajaċċettaha. Żgur. Amen.
nistqarru l-fidi tagħna, jiena nemmen f'Alla wieħed, il-missier li jista' kollox, ħalaq is-sema u l-art, dak kollu li jidher dak li ma jidirx. Mulej wieħed Ġesu Kristu iben waħdini ta' Alla, imnissel mill-missier qabel f'kull żmien. Alla minn Alla, dawl minn dawl, Alla veru minn Alla veru. Imnissel mhux magħmul natura waħda mal-missier u bih sar kollox. Niżel mismewiet għalina l-bnedmin u għall-fidwa tagħna. Ħal ġisem bis-seta tal-Ispirtu Santu minn Marija Verġini sar bniedem. Salbuh għalina bata taħt Ponzju Pilatu, mietu difnuh. Fit-tielet jum qam minn bejn l-imwiet skont il-kodba mqazza, tela s-sema qiegħed fuq il-lemin tal-missier. Għandu jerġa' jiġi fil-glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u l-mejtin. Is-saltna tiegħu ma jkollix tmiem. L-Ispirtu Santu l-mulej li jagħti l-ħajja, li ġej mill-missier u mill-liben, li jum mweġġaħ flimkien mal-missier u mal-liben u tkellem f'fomm il-profeti, Knisja waħda qaddisa Kattolika Apostolika, nistqar ma' mudja waħda l-maħfra ta' dnubiet, nistenna l-qawma mill-imwiet u l-ħajja ta' dejjem. Amen. M'għandniex kliem biex nirringrazzjawk. Inti li ġbartna hawnhekk u qiegħed f'nofsna, issa tibgħat l-Ispirtu Qaddis tiegħek biex ngħidulek Abba, Papa, Missier, ilqa' t-talb tagħna. Mal-Knisja kollha irroddulek ħajr għal-maħfra. Fuq kollox nitolbuk għal dawk li tilfu triq, ġimiliet, ġiet l-Epifanija, għaddew il-festivitajiet kollha, imma ħanitolbu għal dawk li tilfu triq biex ikun jistgħu jerġgħu jisibuha fid-dawl veru tal-ħajja vera. Nitolbu ismana. Id-dinja qed tfittex il-vera paċi għal dawk li qegħdin taħt il-vjolenza domestika, għal dawk li qegħdin taħt minaċċi, għal dawk li tabbew b'ħafna dejn u ma jafux fejn se jagħtu rashom, għal dawk li għandhom bżonn il-paċi partikolarment fuq livell internazzjonali u mondjali. Nitolbu ismana. Nitlob għal dak il-missier li għandu marda terminali, nitolbu għalik George, qed nitolbu għal dik l-omm li talbet it-talb tagħna, dik il-familja li qed jistennew tarbija imma iktar familja li tixtieq l-ewwel wilt jixtiequ tarbija. Tolbu għal dawk li qalulna nitolbu għalihom. Nitolbu ismana fiskiet nagħmlu talb l-intenzjonijiet tagħna. Dan kollu nitolbulek bi Kristu Sidna. Amen. Imbira kint mulej Alla tal-ħolqien kollu fi tjubitek tajtna l-ħobs li qegħdin nofrulek, frott tal-art xogħol il-bniedem minnu jsir għalina l-ħobs tal-ħajja. Imbira kint mulej Alla tal-ħolqien kollu fi tjubitek tajtna l-imbit li qegħdin nofrulek, frott id-dilja u xogħol il-bniedem minnu jsir għalina x-xorb tar-ruħ. Il-qana mulej Alla tagħna ummi u nidma quddiemek. ħajkun jogħġbok nas-sagrifiċċju. Jitolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lil Alla l-Missier illi jista' kollox. Fil-ħnina tiegħek mulej ħares lejn dawn l-offerti tal-Knisja tiegħek. Maħniex ser nofrulek iżjed deb, inċens jew mirra li taħt iġbijat juru lil ibnek Ġesu Kristu Sidna li huwa sagrifikat u moti għalina bħala ikel li jgħixu jsaltan għal dejjem ta' dejjem. Il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna l fuq. Iż-żuħajr lil mulej Alla tagħna.
sewa u xieraq tas-sew mulej Missier Qaddis tajjeb u taġġita s-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr. Bil-misteru tal-verb magħmul bniedem rajna dawl ġdid mid-dija tiegħek. Hekk li aħna narfu l-Alla f'sura li naraw bih ninġibdu biex inħobbu dak li għalissa ma narawx. Għalhekk mal-Anġlu u l-Qaddisin infaħruku bil-qalb flimkien intennulek Qaddis. Qaddis tas-sew int mulej, inti l-għajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbu daw l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu. Meta kien ser jingħataw minn rajħi bati, ħa il-ħobs, raddi l-ħajr, qasam, tali d-disċipli tiegħu qal: ħudu u kulu l-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara l-ikla ħa il-kalċ, reġa' raddi l-ħajr. Tali d-disċipli tiegħu qal ħudu u jxorbu minnu il-kol. Għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' l dejjem, id-demm li jxxerret għalikom u għall-bnedmin kollha l-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi inħabbru, inxandru, nistennew. Għalhekk aħna u nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u rroddulek ħajr għax oġbok tilqana quddiemek biex naqduk. Miċ-ċokontana qed nitolbu l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li qed nieħdu semm il-ġisem u d-demm ta' Kristu. Mulej ftakar fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u wettaqa fl-imħabba mal-Papa Franġisku, l-isqof tagħna Anton, il-ministri tiegħek kollha. Ftakar fil-qaddejja tiegħek il-benefatturi mejtin ta' dan is-santwarju. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebt tiegħek. Ħenna lina il-koll nitolbu, katililna u koll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, mal-Verġni Mqazzom Malla Marija, San Giuseppe, l-Apostli, San Ġorġ Preka u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberja tiegħek sa mill-bidu tad-din jagħmel illi magħhom infaħruk, insebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek u Alla Missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġih kull glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Namlu l-qalb, intennu t-talba tas-salvazzjoni tagħna. Missier, bħalma naħfru l-nuħati għalina, daħannix fil-ġrib, izdeħlisna minn eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tiba l-ħinja tiegħek paċi fi żmienna, inkunu ħilsa dejjem midnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew nittamaw lejna u l-miġġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu dak li l-Apostli qed tgħidu lilna, inħallilkom isliem u nagħtikom islim tiegħi. Tħarix lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għati jaslimu laqda li trid fint li tgħix fis-Saltan għal dejjem ta' dejjem. Paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin.
nejdu flimkien. Ħaruf Talla. ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħenna ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Mulej Ġesu għamel li din it-qarbina bil-ġisem u d-dem tiegħek ma tkunx il-kundanna tiegħek. Iżda l-ħajja tiegħek tkun għalija l-ħarsin u l-fejqan ta' ġismi, ta' moħħi u ta' ruħi. Dan hu l-ħaruf Talla. Dan hu li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħen jindawk mistiedna għal din l-ikla tal-ħaruf. O Gesù, helwa tarbija, ejja twik. Tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. O Ġesu, Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġara darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi Ġesu tiegħi biex jiena ninaqat miegħek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen dejjem fik, nittama fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Amen. Shabba, ejja o Alla fedejtihi, isri qalbi jotmi, ijej. O Ġesu, helwa tarbija, ejja twile ġewwa fija, Ġesu tfajjel frott li bħabba twilet qalbi miegħi trabba. Kemm jintħelu Ġesu tiegħi, kemm nixtieq inħadlek miegħi, ħarsek ħelwa tiħdibdija li l-qalb tiegħi b'ferħ timlija. O Ġesu, ħelwa tarbija, ejja twile ġewwa fija, Ġesu tfajjel frott li mħabba twilet qalbi miegħi trabba. Ħallejtu Alla sema biex tex fostih il-bnedmi, sirt nidew wieħed minna biex tibdini l-ħatin, sirt nidem wieħed minna biex tibdini l-ħatin. U li ben Talla sar bniedem.
Gloria lill-Missieru lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. U li bentalla sar bniedem nitolbu. Mulej mexxina d-dejjem u kullimkien bid-dawl tiegħek tas-sema. Fema safja narfu l-mistera qaddisa li fihom oġbok tatina sem u nirċevuhom kif jixraq bl-imħabba kollha bi Kristu Sidna. Qabel ninfirdu minn xulxin ejjew ngħidu t-tlet Ave Marijiet kif talbet il-Madonna f'dan il-post qaddis waqt li npoġġu l-intenzjonijiet u t-talb għal tant nies li jixtiequ jitolbu l-grazzji minn dan il-post għażiż. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Is-slima lik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Is-slima lik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Madonna ta' Pinu, Sultana tal-familja, ħarsek fuqna dejjem żomm. Il-mulej magħkom, iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispiritu s-Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu. Aħna slat li ġejjin bir-rigali moħbijin min trid twila il-bod ħafna wara l-kewba mexjin. Betlem twil Ġesu bambin deb jinġib mill-iżjed fin għaliex inti resedani tas-sema u tal-ard. Aħna slaten li ġejjin bir-rigali moħbijin min trid twila il-bod ħafna wara l-kewba mexjin. Inċenslina ser nati sabiex nilek nati ġiebu glorja u foħdija lill-Alla il-ħanin. Aħna slaten li ġejjin bir-rigali moħbijin min trid twila il-bod ħafna wara l-kewba mexjin. Jiena mirra ser nati għax ser dbati għal bnedmin